Mhux nemmen li nistgħu naslu f'opportunità bħal din. Fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, 9 residenti saru artisti b'vuċi u storja. Xi ħaġa li iktar li tini sodisfazzjon f'ħajti sija barra anke meta kont fil-ħażin dejjem nixtieq inkompliha ma ma stajtx. U hawnhekk ġietni l-opportunità li naqgħu nqomu qed nipprova nitla'. Il-proġunier mhuwiex forsi dak li t-titlu li tuhom minn barra li hu għandu kapaċità daqs ħaddieħor. Matriam News, il-lettur fl-Mcast Pierre Mifsud spjega t-tifsira tal-isem tal-eżibizzjoni Floating Fragments. Il-wirja tiġi eżibita fl-Armerija tal-Birgu. U l-idea ta' floating qiegħda għax huma fil-ħabs ma jħossux li huma għandhom xieru x'imkien ġifieri qegħdin il-bot mill-familja, il-bot mix-xogħol, il-bot mis-soċjetà, imma x-xewqa tagħhom li jerġgħu joħorġu lura fis-soċjetà qed hemmhekk. F'din l-espressjoni artistika, il-priġunieri ħarġu b'setta mistoqsijiet tas-soċjetà sabiex isiru jafu il-ħsibiet tan-nies dwarhom. Peress li jiena lettur l-Mcast u nallem grupp ta' studenti li jkunu qegħdin jagħmlu xi sigħat ta' apprentistat, 6 minn dawn l-istudenti ġew ingaġġati wkoll fuq dal-proġett tal-Bjennali. Allura dawn ħadu dal-mistoqsijiet lil persuni fil-ħabs kienu qegħdin isaqsu, ħarġu jsaqsuhom fil-pubbliku, ġabru l-informazzjoni, evalwajna u analizzajna din l-informazzjoni u issa dawn l-istudenti qegħdin jagħmlu installazzjoni li tirrappreżenta dawn it-tweġibiet li huma ġabru mill-pubbliku li ħadd tiġi esebita ġewwa l-ħabs. Il-kap eżekuttiv tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin, Chris Sigersma, għalli residenti l-artija dwar it-tieni ċans tagħhom fis-soċjetà. Trasformazzjoni għall-aħjar fl-opinjoni tagħna, arti kreattiva, arti mill-isbaħ, arti li tagħti messaġġ li hemm tama għal riabilitazzjoni. L-eżibizzjoni kellha reazzjonijiet pożittivi, tant li residenti diġà ġew offruti opportunitajiet ta' xogħol wara li skontaw is-sentenza tagħhom.